Biex wieħed jiftaħ negozju f'Malta se jibda jdum 12 jum minflok il-min tal-inqas 28 jum kif qed jiġri llum. Dan skont pjan ta' ħidma li wettaq il-Gvern li għandu lan li jkompli jnaqqas il-burokrazija filwaqt li jissimplifika l-proċess li n-negozjant irid isegwi biex jiftaħ negozju f'Malta. Il-mira ambizjuża tal-Gvern hi li wara Settembru li ġej negozju f'Malta jinfetaħ f'inqas minn ġimgħa. B'kollox, in-negozju se jkun irid isegwi 2 proċeduri flok 11 il-proċedura kif in illum. Daw kollha li se jiftu ħanut mhux se jkollhom bżonn il-liċenzja għan-negozji. Din tneħħiet għal dawk in-negozji li jkunu diġà ġabu l-permessi meħtieġa u rreġistraw ma' Dipartiment tal-VAT. Fil-fatt, in-numru tal-VAT għan-negozji se joħroġ fi żmien ġurnata minflok f'7 ijiem. Se jitnaqsu wkoll numru ta' proċeduri li negozju jrid isegwi m'entitajiet governattivi. Sabiex jinkiseb permess minn Transport Malta, il-proċessi se jsiru fi żmien 7 ijiem minflok fi 30 ġurnata. Xogħlijiet fin-negozju li jinvolvu l-Ene Malta se jsiru fi żmien 50 jum flok 60. Filwaqt li x-xogħlijiet li jinvolvu l-Korporazzjoni tal-Ilma se jieħdu 26 ġurnata flok 42 ġurnata. Sa Settembru li ġej il-ħsieb huwa li n-negozju jinħoloq b'mod elettroniku fi żmien 3 ijiem u dan billi jiġu segwiti 2 proċeduri.